F'misraħ Youssef Al-Azma f'Damasku, fjum li ħafna jqisu bħala bidu ġdid tal-pajjiż, il-bandiera ġdida tal-ħakma Sirjana ittellet fuq il-bini tal-gvernatur tal-kapitali. Dan wara li l-eks-President Sirjan Bashar al-Assad tneħħa mill-poter f'offensiva li ħalliet lir-ribelli fil-kontroll tal-belt. Is-sitwazzjoni fil-belt turi ħwienet magħluqin, karozzi terqu minn toroq mimlija ta' miet ġodda u ċittadini jippruvaw iħabbtu wiċċhom mal-isfidi tal-ħajja ta' kuljum. Mohammed Nur al-Din, wieħed miċ-ċittadini Sirjani, intlema jimbotta ċilindru tal-gass fuq puxċer. Mal-Aġenzija tal-Aħbarijiet huwa qal: Għamdawra għal gaz li xi 3 xhur taqriban. Għandi 3 xhur infittex il-gass. Sajjarna fuq l-linja biex stajna niklu xi ħaġa. Nirringrazzja lill-Alla, issa qed infittex il-gass. Nittama li l-affarijiet jitjiebu. Allah jfarriġek għalina ya Rabb, alhamdulillah Rabbil Alamin. Fuq in-naħa l-oħra, Abdallah Karim, xufier tat-taksi, saħaq fuq id-diffikultajiet ekonomiċi li qed jiffaċċja l-pajjiż minkejja li ra ċertu titjib. Xogħol ħalla taban għalam lista ma magħha masari. Ix-xogħol ħażin ħafna. In-nies m'għandhomx flus. Dak ir-reġim ħa kollox, ħalla kollox vojt. Dak kan fi banżin u dak ma kienx hemm petrol u diesel. Issa nirringrazzja lill-Alla hemm petrol u diesel. Banżin itwaffar, mażut itwaffar. Imma x-xogħol għadu batut u l-flus għadhom ma waslux għand in-nies. Il-ħakma ta' Damasku mir-ribelli taħt il-kmand ta' Ahmad al-Shara, magħruf ukoll bħala Abu Mohammed al-Golani, ħolqot aspettattivi kbar. Fl-istess waqt qed iqumu bosta mistoqsijiet dwar jekk ir-ribelli humiex kapaċi jiżguraw tranzizzjoni ordnata. Bħalissa il-gvern transitorju qed imexxi fuq perjodu ta' 3 xhur. Dan wara li kien imexxi lir-ribelli mill-provinċja ta' Idlib, żona fil-Majstral tas-Sirja. Skont uffiċjali Sirjani attwali u preċedenti, ir-riservi tad-dollaru tal-pajjiż huma prattikament oxqox wara li l-gvern ta' Assad użhom għall-ikel, għall-fjuwil u biex jarma lilu nnifsu militarment.